Illum qegħdin hawnhekk flimkien ma' Ian Borch, flimkien ma' l-Film Commissioner Chairman tal-Film Commission biex nibdew ix-xogħlijiet ġol-Film Studios. Xogħlijiet importanti għall-pajjiż biex bekk nagħtu revamp lil din is-settur tant importanti. Illum bdejna l-ewwel fażi ta' dan ir-revamp tal-Master Plan biex il-Film Studios jiġu fost l-aqwa Film Studios li hawn fir-reġjun. Se nibdew bil-Basic Works, la daw jitlestew se nipproċedu għat-tieni fażi li se tkun tinvolvi offiċini ġodda u workshops ġodda, it-tielet fażi tkun soundstage li huwa tant meħtieġ għall-pajjiż. Aħna se nibqgħu naħdmu mal-Film Commission biex nassiguraw li s-supply chain Maltija tkompli tikber u l-kontribut ta' kull production li ssir ġewwa pajjiżna, il-kontribut lokali jiżdied ukoll. Il-pipeline għas-sena d-dihla hija a healthy one u se nibqgħu naħdmu fuqha, iddiversifgajna minn Hollywood morna wkoll għal Bollywood u issa nħarsu wkoll lejn productions ġodda ta' series u reality shows li jħallu u jrendu għal pajjiż. Inħarsu l-qudiem ukoll issa li jannar li ġej jibdew l-inċentivi ġodda tal-films biex bekk nattiraw iktar productions li pajjiżna.